Jumejn il-bot mill-ftuħ mill-ġdid tal-ħwienet meqjusa mhux essenzjali li fl-aħħar ġimgħat kienu magħluqin bħala parti mill-pjan tal-Gvern biex jikkontrolla l-imxija bosta sidien jinsabu ħerqana biex jerġgħu jilqgħu lill-klijenti. Wan user ħanut tal-ħwejjeġ f'Raħal ġdid fejn sab li sit il-ħanut għaddejja bl-aħħar tħejjijiet biex tassigura li jittieħdu l-prekawzjonijiet kollha favur is-saħħa tal-klijenti. Qalet li fil-perjodu li kienu magħluqin minkejja li kulħadd għamel ħiltu biex jadatta ħafna mill-klijenti tagħha ppreferew jistennew biex ikunu jistgħu jmorru jixtru fil-ħanut flok jordnaw online. Parti ta' tindif u preparazzjoni ġol-ħanut bħas-soltu li taħseb sew għal rikjesta tal-klijenti. Diment li ħajsiru l-okkażjonijiet, peress li aħna nikkejterjaw iktar okkażjonijiet bħala praċetti u griżmi, id-dimandi hija kbira. Allura tkun stukjata sew, preparata sew, sizes, tara li m'għandek xejn nieqes li kollox up to date ħalli hopefully minn nhar it-tnejn nerġgħu nibdew ir-rutina. Żorna wkoll ħanut ta' żbuħija f'Santa Luċija, hemmhekk sibna lil Romina Barun għaddejja bit-tindif u tqejjid tal-prodotti fuq l-ixkafef fejn saħqet fuq l-importanza li tinżamm l-iġiene. Il-moħħ u l-attenzjoni jiena ngħid għalija ħin kollu moħħni hemm ximissu il-klijenti biex inkun fil-pront ħalli innaddaf wara. Moħħi ħin kollu qiegħed jaħdem anke meta jiena nkun qed nagħti trattament, jekk bażikament ħanaqbad krim, jiena rrid naħsel idejja qabel naqbad dan il-krim, ħanuża speċjula, ħanieħu li għandi bżonn, ħanalqu u mbagħad immur immiss il-klijent. Il-Gvern kien ħabbar li l-luq tal-ħwienet mhux essenzjali fl-10 ta' Marzu bħala parti minn pjan meqjus biex tonqos il-firxa tal-virus.